Tajjeb, grazzi ħafna mela li naqattu magħna għaw mill-lider għaw hekk għat-tendenza numeruża mhux ħażin u vera qegħdin nieħdu gost li naqattu magħna. Din hija kif kont qed ngħid hija t-tieni taħdita attività online dis-sena tal-Akkademja u kull darba qed nippruvaw nvarjaw dejjem ovvjament is-suġġett u qed nieħdu gost bil-parteċipazzjoni numeruża mhux ħażin li qed ikollna. Dan ix-xahar ħsibna biex niffukaw fuq l-oratorju ta' Oliver Friġġieri Pawlu ta' Malta u magħna llejla għandna żewġ mistednin li nirringrazzjahom minn issa tal-kontributu tax-xogħol diġà tar-riċerka li diġà għamlu ovvjament biex ikunu preparati anke għallum lil Emanuel Mifsud u lil Father Sherlock Camilleri li llejla se jitkellmu fuq l-istess xogħol imma interessanti ħafna minn dak li bil-ftit li qalulna biex ngħidu hekk li ħajħarsu lejn dan ix-xogħol imma minn żewġ perspettivi pjuttost differenti u naħseb li huma perspettivi ġodda u friski għal dan ix-xogħol li issa sar xogħol importanti ħafna fl-istorja tal-letteratura Maltija. Biex ma ntawwalx ħafna inħanħalli f'idejhom ma nafx kif temmu eżattament minn ħajibda bejniethom ġifieri nħalli f'idejhom biex jibda xi ħadd minnhom. Kif kienet jgħid konna ngħidu issa bejnietna tajjeb li nżommu il-mic fuq mute, imbagħad x'inhu ikun hemm il-ħin x'in jispiċċaw il-kelliema u jkun hemm ħin anke biex niddiskutu biex nitkellmu tkunu tistgħu tixelu l-mic u tistaqsu jew tirreaġixxu għal dak li tkunu smajtu. Nirringrazzjakom u nħalli f'idej Emanuel jew Father Sherlock biex ikunu jistgħu jibdew. Tibda inti Manuel xorta tagħlija. Okay. Sekonda żejra. Sewa. Malina se nitkellem fuq il-klandestin, is-satra u l-misteru f'Pawlu ta' Malta. It-toroq tal-mulej imserpa ħafna u l-istaġuni tiegħu strambi wkoll. Mill-artijiet gburin, mill-bliet setana diklit moħbija għażlet dan l-iskoll. Waqfitni f'nofs it-triq diklit moħbija u d-dawl qammix għamilni bnidem ġdid, is-suj mexxini fost il-ġnus imbeda u jiena biss għaddej u biss is-sit. Dan huwa il-bidu ta' l-oratorju Pawlu ta' Malta. Pawlu jirrakkonta l-inkontru ma' Alla fit-triqtu lejn Damasku u ħajtu tinbidel ta' taħt fuq. U Pawlu jiltaqa' ma'Alla waqt dan il-vjaġġ li minħabba dan l-inkontru fit-transitu bejn pagan u nisrani jispiċċa fuq vjaġġ ieħor li wkoll jagħtih inkontru darba ma' blata, inkontru li wkoll kellu jwassal għal transitu ta' poplu sħiħ, indiġenu ta' dan l-iskoll li innawfraga miegħu waqt grigalata kera. Biex ngħidu hekk Pawlu darbtejn jitwaqqaf f'nofs vjaġġ. Isib ostaklu għal dak li kien intenzjonat illi jwettaq. Id-darbtejn jitwaqqaf mill-istess entità, id li żommu u tfixkillu l-itinerarju tiegħu. U fuq kollox hija id li ma tidirx, mhux għax hija inviżibbli, iżda hija moħbija. Għaliex moħbija u mhux inviżibbli? Għaliex l-inviżibilità tqajjem id-dubju fl-eżistenza. Dan jiġri lil Alla nnifsu għax dejjem jekk nassumu li jeżisti huwa inviżibbli u li sakemm mhuwiex sottomess għal wieħed mis-sensi qabbli għandna raġun nissuspettaw li mhuwiex hemm. Il-ħabi mill-banda l-oħra jindika qabel xejn preżenza. Hemm moħbija mela li fil-bidu tal-oratorju diġà tidher, jew aħjar ma tidirx tieħu azzjoni. Parentesi. Għala lit.
Għala din is-sineddoke ta' Alla antropomorfizzat. Lit bħalma juri Michelangelo b'tant konvinzjoni fil-Kappella Sistina. Hija dik il-parti tal-ġisem li treġi l-azzjoni, li timmanifesta l-azzjoni. Dik il-parti tal-ġisem li tixet l-awtorità, li tagħti direzzjoni bis-seba' l-werrej, li teddet bil-pon, li s-sellem b'tixjira, li titħadded bil-ġestikolazzjonijiet, li tmissek. Hija lit li timmanifesta simbolikament ukoll il-ħsieb teista tal-providenza divina. L-att intervenzjonista ta' Alla li minkejja li qatt ma jidher u allura biex nikkwota l-Friġġieri l-istaġuni tiegħu huma strambi, appuntu għax ma jistgħux ikunu kwantifikati, l-effett tiegħu jiddetermina l-kors tal-ħajja. Dan kollu tagħmlu lit, din lit moħbija li kellha tibdel jekk mhux ukoll tikteb l-istorja kollha. Issa is-simbolu tal-lit attwalment huwa metafora biblika li nsibuha ħafna drabi fil-kotba mqazza, partikolarment it-Testament il-Qadim. Pereżempju, huwa u jkellem lil Mosè minn siġra taqbad bla tinħaraq, Alla jiddikjara u mitt idi u nidrob l-Eġittu bl-ġubijiet tiegħi kollha. U darb'oħra u jiddiskuti l-istess kwistjoni ma' Mosè, Alla jisħaq. U madankollu Farawn ma jagħtikomx widen u jien nitfa' idi fuq l-Eġittu u noħroġ il-qtajja tiegħi, il-poplu tiegħi, l-ulied Iżrael minn ġo nofshom. U jarfu l-Eġizzjani li jien il-mulej, immeta mitt idi fuq l-Eġittu u noħroġ l-ulied Iżrael minn ġo nofshom. Eventwalment, meta l-poplu Iżraeljan joħroġ mill-Eġittu, Mosè jfakru li ħriġtu mill-Eġittu minn dar lil sira għax bid qawwija ħareġkom il-mulej. Is-saħħa ta' din lit hija rikonoxxuta mill-Iżraeljani stess, tant li Mosè flimkien mal-poplu tiegħu janni lemintek ja mulej int kbir bil-qawwa, lemintek ja mulej trażżan il-għadu. Issa tajjeb illi ninnutaw ukoll però li din ma kienitx id b'saħħitha biss, imma xi drabi anki vjolenti u tal-biża'. Fid-Deuteronomju Mosè jirrakkonta kif lill-edewwa tagħhom kienet ukoll id il-mulej fuqhom biex erdithom minn nofs il-kamp sa ma ntemmu. Dawn mhumiex l-istampi kollha ta' din lit, illa għaliex din lit taf tkun benevolenti u aktar milli b'xi aggressjoni, kif anke naraw bnejdu aħna f'Iżajija u tant kotb oħrajn, turi il-providenza tagħha bil-karità u l-protezzjoni kif jistqar Estra ngħidu aħna fil-ktieb tiegħu. Id il-mulej Alla tiegħi kienet fuqi. Anki Ġob fl-ar mumenti tiegħu jirrikonoxxi li Alla jintervjeni kif jaħseb li huwa l-aħjar u jaqsam dan il-ħsieb bl-użu tal-istess metafora min fost dawn kollha ma jafx li id il-mulej għamlet kollox. Fi kliem ieħor, ir-raġunament teista għandu eruq li jieħduh lura eluf ta' snin. Fuq kollox huwa argument li jirrispettja wkoll il-mitoloġiji ewlenin, inkluż dawk li jinterpretaw il-ġenesi tal-bniedem kollu lilin minn xi qawwa divina, anke jekk imbagħad malli jitfaċċa d-divin jibda joħloq l-iskemi tiegħu
kif jidirlu u jimmanipula u jitrasforma skont l-etika tiegħu jew tagħhom fil-każ tal-reliġjonijiet politeisti. Minkejja l-kontroargumenti miġjuba matul is-snin, il-fema teista li Alla jintervjeni meta jħoss il-bżonn tibqa' waħda b'saħħitha, kif fil-fatt nistgħu naraw mill-oratorju ta' Friġġieri. F'dan il-każ, Lit ma taħdimx b'mod tant dirett bħalma naraw fir-rakkonti tat-Testament il-Qadim, tant li hija deskritta bħala moħbija. Pawlu ta' Malta, jew kif nistgħu nsejħulu aktar Pawlu ta' Friġġieri, jitmexxa minn mulej li huwa Alla klandestin, li mhux biss jimmanuvra mingħajr qatt ma jidher, imma bilkemm jissemma jaħdem il-pjan tiegħu fis-satra u b'diskrezzjoni kbira. Dan Alla moħbi, wiċċu ma jista' jilmħu ħadd. Fil-każ ta' Friġġieri, il-klandestinità ta' Alla ma twassalx għad-dubju fl-eżistenza, anzi għall-kuntrarju. Tpoġġi lil Alla f'dimensjoni ta' misteru fejn kollox jinħadem fis-satra minn din il-forza kbira wisq biex tintlemaħ. Mill-ftuħ tiegħu l-oratorju jiddikjara din il-konvinzjoni teista li n-nawfraġġju huwa riżultat tal-providenza. Hekk kif il-ġrajiet il-kbar irrakkuntati fit-Testament il-Qadim iseħħu biss għax hekk għażel Alla għal ebda raġuni oħra, il-miġja mhux mistennija ta' Pawlu kienet fil-pjan providenzjali. Fit-Testament il-Qadim, Lit tidher taħt tliet forom. Lit li tiddistruġġi lill-għadu, Lit li tippjana u Lit li tipproteġi. Fix-xogħol ta' Friġġieri jidhru l-aħħar żewġ forom ta' Lit. Għax minn barra li hija metafora tal-providenza, dejjem fis-sens teoloġiku tal-kelma, hija wkoll Lit protettriċi kif tidher fil-ktieb ta' Eżdra u f'testi bibliċi oħrajn. Xi ħadd mill-ekwipaġġ tal-bastiment li kien iddestinat imiss il-qiegħ jirrikonoxxi li Lit il-moħbija mhux biss ippjanat in-nawfraġġju imma wkoll ħadet ħsieb tiskansa l-għarqa minkejja l-grigalata qawwija imqajma minnha stess. Imbierka Lit moħbija li mxiet magħna. Dan il-ħsieb tajjeb li niftakru ma kienx introdott fil-letteratura Maltija minn Friġġieri. Bejn l-1915 u l-1945, għalkemm mhux regolarment, Dunkarm iċċelebra n-nawfraġġju ta' San Pawl poeżija bl-iskop li jibdel lil qaddis minn apostlu u missjonarju għal mexxej politiku u simbolu nazzjonali. L-istess kif kellu jagħmel warajh Friġġieri b'dan l-oratorju kif jixet imqar it-titlu tiegħu u anki it-talba tal-Maltin meta fuq ix-xatt u se jkompli fit-triqtu lejn Ruma jissupplikaw ibqa' magħna biex tmexxi lil ġensna, ibqa' magħna biex taqqat lil kotra u tmexxina l quddiem. Fl-1925 Dunkarm jasserixxi l-fema meta jikteb jasserixxi din il-fema meta jikteb imbagħad il-qawwa talla lil ħlejjaq kollha żomm u tal-bnedmin il-ġrajja berf li ma bħalu d-domm. Dunkarm mhux biss jara l-intervent providenzjali iżda id-determiniżmu li jiżvolġi hekk kif Alla idomm jiddisinja id-dinja b'dak kollu li jseħħ fiha. Sentejn wara jtenni din il-konvinzjoni u darba l-esperjenza tan-nawfraġġju minn barra li hija qaddisa hija wkoll sublimi kif wara kollox titlob l-estetika romantika. Le ma qamx min jeddu l-baħar, ma venvinx min jeddu r-riħ, it-taqliba kienet twaħħax iżda l-ħsieb ħanin sabiħ. Fl-aħħar poeżija tal-10 ta' Frar, jiġifieri dik tal-1945, Dunkarm mhux biss ikompli jisħaq il-pożizzjoni teista tiegħu imma talli juża appuntu il-metafora
tal-id maħbub missirna meta id moħbija tefetek f'nofs tal-lejl fuq ix-tuttana int fraħt u staġibt bil-qalb Maltija u xtaqt u fimt li dejjem tibqa' magħna. Dan għandu jurina jiġifieri li s-sineddu tal-id fix-xogħol ta' Friġġieri issegwi tradizzjoni metaforika li ma tirreferix biss għal kotba mqazza imma wkoll anzi primarjament għal poeżija ta' Duncan. Fl-eluq tiegħu l-oratorju jerġa' jdur lejn is-simbolu tal-id, il-moħbija, meta jġib lil Maltin fil-climax mużikali x'ma rridux ninsew titkellmu wkoll fuq biċċa mużika, meta fil-climax mużikali kantaw imbirka lid moħbija li waslitek. Dan l-oratorju ma jixidx biss il-wirt metaforiku u l-attitudni teoloġika li Friġġieri jieħu mingħand il-predeċessur li tant kien jammira, ma anka l-idea tiegħu ta' nazzjon u tan-nazzjon. Għalhekk huwa diskors ieħor dan nifhem illi jmur lilin mill-iskop tal-lejla tiegħi. Ma jaf ikun diskors importanti anke fid-dawl tal-fatt li l-Akkademja għażlet propju dan ix-xogħol għall-attività tal-lejla. Forsi bqajna marbutin mal-idea romantika tan-nazzjon u mal-fema klassika tal-providenza divina moddija lilna anka permezz tad-dutturi l-kbar tal-Knisja. Mhix biss din lid li tinsatar f'dan il-vjaġġ imqalleb ta' Pawlu lejn Ruma. Il-proċess kollu huwa moħbi. Għal-raġuni li min nieda u qiegħed imexxi kollox huwa misteru fih innifsu. It-toroq imserpin li jagħmel allużjoni għalihom l-oratorju u l-istaġuni strambi jipperpetwaw din l-awra ta' misteru mifruxa tul l-oratorju kollu. U għalhekk li l-personaġġ imsejjaħ Ruħ, misteru ieħor minħabba li huwa personaġġ bla identità, iwissi lill-vjaġġaturi li se jseħħu ħwejjeġ strambi. Bħalma huwa stramb l-aġir ta' din lid moħbija. Imbagħad hemm is-sattra skomda tal-maltempata nfisha li nikkwota twaqqa dalma sħiħa li ħbit kollox fi ħdana. Anke l-aspett fiżiku fejn qiegħda topera lid il-moħbija jieħu l-istess awra misterjuża. In-nuqqas ta' viżibilità mhux biss jiddrammatizza aktar in-nawfraġġju imma jfakkar fil-klandestinità tal-arkitett ta' dan kollu. Ħarsa lejn il-madwar turina kif nikkwota is-sħab qed jaħbi kollox. U ma jistax jonqos li jidħol il-lejl u l-lejl huwa iswed ħafna. Terġa' dan id-dlam li jaqa' waqt il-vjaġġ. Aktarx li jfakkarna fid-dlam li tiftaħ bih id-Divinja Kommedja mi ritrovaj per una selva skura. L-istess kif id-daħla lejn id-dinja sotterranja fl-Eneide tiddallam bil-foresta u ssir aktar misterjuża u tal-waħx bit-twissija tas-Sibilla. Dan kien il-kliem iwaħħax misterjuż li s-Sibilla ta' Kume bastritilna. Saqa fil-ar ħaxxen leħina frada tirbombi għas-sewwa u tqartas kollox f'satra. Hekk ukoll jiġri fl-oratorju aktar mal-bastiment jinġar qrib Malta. Mill-lerien ta' l-ibħra mudlama fejn iduru madbin l-mijiet minn ġo xquq tal-blat moħbi hemm isfel ħarġet dawa sewdiena li dwiet. Għaldaqstant mhuwiex Alla jew lid biss li huwa moħbija lanqas il-mappa tal-pjan misterjuż tiegħu imma anke l-post. Bħal vjaġġ ta' Dante u Virgilio qablu, il-vjaġġ ta' Pawlu ta' Malta huwa skur, anzi sewdien, fejn kollox huwa mistur u mdallam, mitfun
fil-kaos u d-diżordni. Skużawni, inħbiet, qed nikkwota, inħbiet jimsħaħ ix-xemx minn wiċċ is-sema u aktar tard l-għajnejn tas-sema nagħlqu inħlew u ma jidhrux. F'din is-satra u misteru jitfaċċa mbagħad l-iskoll li lid moħbija kienet ilha timbotta lejh il-bastiment ta' Pawlu. Hawn Friġġieri jintroduċi misteru ieħor. Xi ħadd min-nawfragi josserva li dalwaqt se nirfsu fuq dil-gżira misterjuża mitlufa fost dawn l-ilmijiet imqalba. F'avventura bħal din ma setax jonqos li anki l-blat li l-bastiment kellu jaħbad miegħu ikun misterjuż. La darba Alla huwa entità moħbija li tfassal l-istorja, tiddiriġija u tiddetermina, kollox irid ikun pariċċ. Il-misteru u s-satra li flimkien jikkombinaw il-biża' u s-sabiħ. Tlaqqih li għal darb'oħra ma jistax ma jfakkarniex fl-attitudni romantika li Friġġieri sostna tul il-poeżija tiegħu. Biex nikkonkludi, għax m'għandix idea ta' ħin. Nhar il-Ħadd 24 ta' Marzu 1985, fil-11 ta' filgħodu, l-Oratorju Pawlu ta' Malta ġie ppreżentat fis-Santwarju tal-Madonna ta' Pino. L-Isqof Tawdex jikkonkludi n-nota li kiteb fil-programm tal-okkażjoni b'daw il-kelmiet. Hija x-xewqa tiegħi u ta' bost oħrajn li jħobbu l-art twelidna u r-reliġjon għażiża tagħna li l-messaġġ profond li joħroġ ċar mill-Oratorju Pawlu ta' Malta jiġi milquh bil-ferħ mill-poplu tagħna, speċjalment miż-żgħażagħ, u hawn importanti, sabiex tkompli tissaħħaħ dejjem iżjed dik ir-rabta qaddisa li fil-pjan misterjuż tal-Provvidenza Divina għaqdet darba l dejjem il-ġens Malti mal-Apostlu missielna. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna, Dr. Emanuel. Tut ta' dik il-perspettiva li tajtna fuq l-oratorju. Immiss issa nistieden li l-Patri Ċarlo Camilleri li ħajtratta l-oratorju minn perspettiva tal-loġika u mitoloġiku tal-mit tal-kelma. Fidejk, Patri Ċarlo. Grazzi ta' din l-istedina biex nieħu sehem f'din il-laqgħa nħossha importanti u f'posta. Jiena xtaqt nitkellem fuq Pawlu ta' Malta bejn il-loġika u l-mit fil-kelma, fil-kidba u fil-raġuni. U l-ġist tal-ħsieb li provajt noħroġ huwa ispirat ukoll minn dak li jgħid Oliver Friġġieri wkoll fejn jitkellem fuq il-mument reliġjuż li huwa mbiddel f'għażla storika u kulturali, dana jgħidu fid-daħla li huwa jagħmel fil-ktejjeb illi tqassam biex il-poplu jkun jista' jsegwi l-oratorju Pawlu ta' Malta fl-1985. U jiena rajt kemm il-darba jienu naqra dan l-oratorju kemm il-darba għal din il-xisima għal din il-laqgħa li għandna. Rajt fiha il-prinċipju loġiku u mitoloġiku illi Friġġieri jiġborhom flimkien jew jitfantu flimkien sabiex propju jipproponi mill-ġdid prinċipju ta' għaqda. Dak huwa l-ġist ta' dak li se nipprova nagħmel jiena llejla f'20 minuta niġbor ftit il-diskors. Min issa nagħmel PowerPoint imma qed ngħaddi t-taħdita biex inkunu nistgħu insegwu minn hawn minn hemm imbagħad nagħmel xi osservazzjonijiet li mhumiex miktuba. Meta fit-19 ta' Jannar is-Sur George Farrugia f'isem l-Akkademja tarrafli li se ssir taħdita dwar l-aspetti mill-oratorju Pawlu ta' Malta
u ġejt mitlub biex nitħadded dwar xi bixra jew oħra, nistqar li l-ewwel sentiment kien minn tant Pawlu ta' Malta isu erġajna. Kważi donnu u mbagħad meta fittixt fil-ktieb autobiografiku Fjuri li ma jinxfux, kważi rajt l-istess sentiment tal-professur Friġġieri meta Maestro Camilleri baqa' jsu swaraħ biex iħażżes xi versi ħalli jkun jista' jimmużikhom. U jisu għal-bidu Friġġieri jgħid li ma tantx daqqitlu li jikteb versi għal mużika u mbagħad jisa tintemm hekk. It-tema ta' San Pawl iżid Friġġieri kienet inħliet. U personalment inħossu koll li il-mit Pawlin, issa nitkellem ftit iktar fuq l-idea tal-mit, inħoss li inħela fis-sens li huwa ma'sur kemm wieħed jista' jasru u ma nafx kemm għandu s-saħħa ta' mit għall-ġens tagħna. Mit fis-sens kontemporanju tat-tifsira tal-kelma kif juruna wkoll awturi reċenti bħal Dill, Fowler u oħrajn, jiġifieri ġrajja fittizja li mhux biss għandha qalba storika imma wkoll il-qawwa u hawn qiegħed l-importanti illi twassal verità moħbija. Issa b'xorti ħażina meta nitħattu minn mit, f'moħħna għadu jitwi l-ħsieb politiku insejjaħlu jiena illi l-ġrajja mitika hija forma inferjuri jew superstizzjuża ta' għarfien tar-realtà u din il-fema issib l-eruq tagħha fil-ħsieb Latin Ewropew li għal sekli sħaħ ukoll użat biex isaħħaħ il-fema politika wkoll tas-superjorità tar-razza pereżempju u l-kultura fejn il-ġrajiet il-kbar dawk li bl-Ingliż ngħidulhom il-meta-narratives u il-Bibja hija meta-narrative u għal Malta l-atti tal-Apostli il-ġrajja tan-nawfraġu hija meta-narrative fejn il-ġrajiet il-kbar bibliċi komuni għal Uliet Abram kienu meqjusin ġrajiet jew ġrajja teoloġika jew ġrajiet teoloġiċi fil-waqt li l-ġrajja kbar oħra ta' kulturi kolonizzati u mjasra kienu meqjusin ġrajiet jew ġrajja mitoloġiċi. U allura l-valur tagħhom huwa inqas u forsi huwa magħdud mal-ħrejjef. Illum però nippreferu nitħattu mill-mit fis-sens wiesa' tal-kelma u fis-sens proprju tagħha. Diġà il-Griegi, pereżempju, kienu jaraw fil-mit u fil-loġika żewġ modi ta' ħsieb, it-tnejn essenzjali, it-tnejn komplementari. Il-mit jirrakkonta fabula biex nikkwota lil Certeau, jirrakkonta fabula u jirrakkonta is-sens li nagħtu lill-esperjenza eżistenzjali tagħna. Il-mit għalkemm huwa marbut mal-presokratiċi, però ġifieri ma nistgħux ngħidu illi waqaf magħhom, spiċċa magħhom. Il-logos min-naħa l-oħra huwa il-prinċipju tar-raġunar, ir-raġunar loġiku, razzjonali, xjentifiku, jekk trid pragmatiku. Fi żmienna anki fi żmienna fil-seklu li għadda anki Carl Jung pereżempju fuq livell psikoloġiku jitkellem fuq l-arketipi li għandhom x'jaqsmu ma' dawn il-miti, mal-mit. U Nietzsche wkoll pereżempju kieku nistgħu ninterpretaw il-prinċipju Dionisjaku tiegħu u l-prinċipju ta' Apollo, it-tnejn u li Zeus illi huma il-prinċipju razzjonali Apollo u l-prinċipju wkoll tad-dinja emottiva u biex ngħidlek dinja interjuri, id-dinja wkoll anki ta' ċertu biżgħat irrazzjonali, id-dinja ta' Dionisju li aħna fil-mitoloġija norbtuh mal-inbit u d-baħrit. Imma l-koll kollox dan huwa marbut jew jitqanqal quddiem il-biża'. Tal-quddiem se nsemmi pereżempju lit-teologu filosofu Tillich li jitkellem fuq il-kuraġġ li tieqaf quddiem il-biża' u li narawh ukoll ġifieri fl-oratorju għall-inqas jiena narah fl-oratorju Pawlu ta' Malta. Ġifieri illum nippreferu nitħattu mill-mit f'dan is-sens wiesa' u proprju tal-kelma, il-mit illi ifittex is-sens profond tal-ġrajiet li ngħixu u allura huwa hu nnifsu prinċipju ta' għaqda. Issa Friġġieri dwar l-oratorju Pawlu ta' Malta jistqar li dam itella u jniżżel sabiex jibda jħarbex 4 versi għaliex ma kellu xejn xi jgħid u meta ġietu l-kelma imqanqal ukoll mill-ġrajja tal-firdiet politiċi u reliġjużi ta' tmeninijiet li fihom huwa jgħid fil-awtobiografija kien qed jara tikbes mill-ġdid il-fjamma tas-sittinijiet, forsi b'mod aktar perikolus.
u li setet tikber u taħrab mill-idejn, ġietu din il-kelma mill-qalba ta' ruħu. Jgħidilna li bdejt naqra r-rakkont bibliku vers, bdejt niddrammatizzah u naqrah fid-dawl tat-tifsira reliġjuża tal-ħajja. Issa t-tifsira reliġjuża tal-ħajja jiena għalija hawnhekk nara mhux fis-sens mifhum popolarment ta' twemmin jew ieħor falla jew fieħor, imma f'dak il-mutur illi jagħti is-sens illi l-ħajja, il-kelma reliġjon, jekk ikollna narawha etimoloġikament, ġejja mill-Latin religare, li min-naħa tagħha ġejja wkoll mill-verb Grieg lego, u li minna mbagħad noħorġu n-nom logos, u dawn kollha jindikaw irbit, għaqda, raġuni, loġika, liġi u f'Pawlu ta' Malta, Oliver, il-professur Friġġieri, isemmi il-liġi iktar minn darba. Liġi illi żżomm kollox flimkien u li ma tħallihx jaqa' fil-kajos u t-tifrik jew dak li fil-Ġenesi, kapitlu 1 vers 2 insejħulu t-toħu aboħu, t-taħwit u l-baħ. Illi hawnhekk huwa materializzat kemm naraħina bil-konfużjoni ta' ilħna imma wkoll bil-maltempata. Dak il-logos li fil-Bibja bil-Malti aħna qlibnija għal verb għaliex jaqqat jew kelma fi traduzzjoni tal-prologu ta' San Ġwan. Inħoss li taħt Pawlu ta' Malta hemm dan il-ħsieb li fil-verità Friġġieri għal min jafu qatt ma telqu minn ġo moħħu sal-anqas nifs ta' ħajtu u li bċertu insistenza kien jipritkaħ dan l-aħħar kull fejn kien ikun, speċjalment meta kien ikollu l-opportunità li jitħaddet b'xi qasam ekleżjastiku jew ieħor. Ittieħ xtema li jitkellem fuq dejjem kien niżeffem fin-nofs u b'ċerta insistenza jisu preokkupazzjoni kbira dan l-element. Inħoss iżda li għal xi raġuni jew oħra Friġġieri ma ġiex mifhum dwar dan il-punt kruċjali la mill-ekleżjastiċi u lanqas mill-qasam sekulari. U nemmen li dan huwa t-testament li juħalla lin-nazzjon tagħna. Ma ninsewx li Friġġieri fi kliemu stess ħa edukazzjoni fonda fil-qasam tal-ilsna, inklużi l-Grieg klassiku u l-Latin, u wkoll jaraf li bħala seminarista ġie ffurmat f'dawn is-sisien li huma l-bażi ta' kull kultura li tirrispetta lilha nnifisha. Għax huma prinċipji li jmorru lil hemm minn kultura u twemmin partikolari. Huma prinċipji li nsibuhom taħt kull forma ta' kultura, taħt kull forma ta' reliġjon, taħt kull għarfien ukoll filosofiku u anke wkoll mitiku sa ċertu punt. Fi fjuri li ma jinxfux jikteb hekk, l-ewwel kors fis-seminarju maġġuri kellu jaqgħad flimkien l-istudju xjentifiku akademiku tal-letteratura ma l-istudju tal-ħsibijiet il-kbar tal-istorja mill-eqdem filosofi Griegi sa l-inqas il-ħassieba ewlenin tal-ewwel nofs tas-seklu 20 minn Sokrate u Platun u Aristotli u Plotinu, Sant Wistin u Sant Tumas. Dawn kollha kienu jittrattaw fil-kitbiet tagħhom il-problematika tar-relazzjoni bejn il-logos u l-mythos. Mbagħad minn Hobbes, Descartes, Spinoza, Locke u Kant, u mbagħad Husserl, Bergson, Heidegger u Sartre u Austin u xi żjed jgħid il-professur Friġġieri. U għaldaqstant tal-inqas għalija mhuwiex diffiċli illi nara f'Pawlu ta' Malta illi Friġġieri fittex li jagħti prinċipju loġiku u mitoloġiku imżewġin flimkien u li hu jiddeskrivih bħala mument reliġjuż li hu inbiddel f'għażla storika u kulturali. F'Pawlu ta' Malta Friġġieri jagħmel għażla konxja li la jispira ruħu u wisq anqas jagħti, nikkwota lilu, informazzjoni storika. Iżda li jinżel fil-qiegħ tal-verità mitika tal-ġrajja tal-Atti tal-Apostli li minna nnifisha li hemm mitfettiq polemikus fil-qasam storiku ġeografiku li minnu nnifsu tibqa' investigazzjoni ċatta u bla ebda qawwa u rilevanza ta' trasformazzjoni għax fl-aħħar mill-aħħar dak li lilna jinteressana hija minna nnifisha din il-ġrajja tan-nawfraġġju fl-Atti tal-Apostli riflessjoni teoloġika, simbolika jew mitika qabel ma hija riflessjoni jew inkella rakkont storiku. Jekk trid fuq il-Knisja tal-bidu li qed issib triqta bejn il-kurrenti qawwija tal-ġrajja dinjija ta' dak iż-żmien, bejn Ċesri u l-Lut, bejn is-superstizzjoni u r-raġuni, illi tagħha reliġjon ta' Pawlu kienet il-Paladin. Tajjeb inżommu f'moħħna pereżempju li fl-Atti tal-Martri dejjem it-tensjoni jiddur fuq min hu bla raġuni jew superstizzjuż, jekk hux in-Nisrani jew ir-Ruman.
jekkux il-vittma akkużat, jew il-ħakem li josserva il-liġi u hawnhekk f'Pawlu ta' Malta propju tiftaħ l-oratorju jiftaħ bl-applikazzjoni tal-liġi għal kundanna u l-kastig. Għandna propju jiftaħ bl-istqarrija ta' Pawlu u mbagħad hemm il-kastig. F'dan id-dawl nifhmu għala Friġġieri jagħżel li jgħid li nikkwota lilu li l-miġja ta' San Pawl hi silta mill-Bibja iżda hija wkoll paġna mill-istorja ta' Malta u jiena lija mhux tant għaliex storikament fis-sena 60 Pawlu ħabat ma' dil-blata, iżda għax din il-ġrajja hija minnha nnifisha kif jgħid Friġġieri wkoll taqida ta' storja, tradizzjoni u immaġinazzjoni minn suġin f'rakkont wieħed. U li Friġġieri dawn kollha jirreplikhom qudiemna f'Pawlu ta' Malta, anke il-fatt li jażel li jagħti t-titlu Pawlu ta' Malta. Nistgħu ngħidu Pawlu s-Sirjan, Pawlu ta' Kristu, Pawlu tal-Bibja, Pawlu ta' Friġġieri, Pawlu tal-Belt, Pawlu ġifieri fl-isem stess Pawlu ta' Malta diġà Friġġieri qiegħed jiġbor f'dak l-isem storja, tradizzjoni, immaġinazzjoni minn suġin f'titlu u f'rakkont. U għalhekk huwa stess jaraf li minkejja li ma kellu l-ebda skop politiku jew partitarju, Friġġieri jagħmel distinzjoni fil-fatt bejn messaġġ nazzjonali u wieħed politiku, meta jħares lura jaraf li Pawlu ta' Malta seta' jinftiem b'xi mod politiku. U hekk kien li lemm il-partiġaniżmu jgħidilna wkoll kont se nqiegħed fuq il-fom ta' eluf ta' Maltin kelma li biha setgħu jitkellmu ma' Alla tagħhom. Kelma lill-Alla għal Malta. Kont eċitat biex nara kif kien se jkun effettiv il-kliem li kont ktibt. U jiena jidhirli li Friġġieri hawnhekk juża il-kelma kelma b'mod insistenti għaliex donnu qisu jrid juri li din il-kelma għandha din il-qawwa li taqqat. Din il-kelma għandha din il-qawwa loġika, din il-qawwa ta' rabta. Rabta tal-poplu ma' Alla, rabta ta' Alla ma' Malta, rabta wkoll tal-poplu miegħu innifsu. U hawnhekk ġifieri l-iktar kelma importanti hija effettiv ukoll, kif kien se jkun effettiv. Dan kollu. Fil-fatt il-qawwa ta' Pawlu ta' Malta nħasset meta Knisja u Stat ġew flimkien. Meta l-poplu biħġaru mela San Ġwan li Friġġieri sejjaħlu Knisja, Fortizza u Teatru. Meta l-poplu għajja tal-biss biex terġa' tiġi kantata jew biex ngħidlek biex terġa' tiġi ripetuta it-talba li l-Maltin jagħmlu lil Pawlu biex jibqa' magħhom u jgħidilhom kelma li taqqat. Meta l-poplu beka jgħidilna Friġġieri. Meta l-oratorju mbagħad ġie mtella kemm il-darba wara l-1985. Friġġieri jagħmel il-punt li dakinhar għalih San Ġwan kien knisja, kważi jrid jgħid knisja fil-veru sens tal-kelma, mhijiex teatru, mhijiex fortizza, imma messa qogħdu fl-etimoloġija ta' fortizza u s-simboloġija tagħhom u t-teatru, ma hemm dan l-element ta' knisja illi qisu jrid ifisser prinċipju li jiġbor flimkien. Knisja mill-erq kenese, inħorġu wkoll kinsa tiknes li fil-fatt huwa l-azzjoni l-att li tiġbor flimkien. Għad-derivati kollha ta' dan l-erq. U knisja, għalhekk ngħidula knisja x'tiġbor flimkien. Taqqat. U Friġġieri b'insistenza kbira jgħid għalija dakinhar San Ġwan kien knisja. Meta fis-6 ta' Frar li għadda l-President ta' Malta ħabbar li se jniedi konferenza għall-Għaqda Nazzjonali. Kont għadni qed intella u nniżżel se ngħid u fuq is-sena qabad fuq dan l-oratorju. U għaddili l-ħsieb li forsi Pawlu ta' Malta għadu rilevanti. Għaliex neħtieġu mill-ġdid illi nfittxu il-logos li jorbotna. Dik li Friġġieri indika bħala ir-raġuni wara l-ħolqien u wara kull ma jeżisti, inkluż il-Maltem fin-numru 5 tal-oratorju fil-parti fejn jitħaddet mill-bxara. Jippreżentalna din ir-raġuni li għal-fidi ta' Friġġieri u anki fl-oratorju hija raġuni li għandha wiċċ huwa Alla, hija l-providenza tiegħu tajjeb li
biex nallaċċaw naqbad ma dak li qed jgħid Emanuel Mifsud, lit hija importanti ħafna wkoll għaliex anki fit-tradizzjoni kattolika, fit-teoloġija kattolika, lit marbuta mal-providenza, marbuta mal-azzjoni ta' Alla, lit hija il-metafora jew inkella is-simbolu ta' Ġesu Kristu, ġifieri Alla li niżel fostna, il-logos li niżel fostna. U li bih Alla isalva, li bih Alla jfejja, li bih Alla jaqqat. U allura meta aħna insibu dan il-logos, issa huwiex Kristu jew u x'inhu, ġifieri mmur lil hemm minn tradizzjoni reliġjuża partikolari, meta nsibu l-logos, ġifieri r-raġuni illi torbotna, dan ovvjament mbagħad jissarraf f'għaqda tas-sew nazzjonali, f'nazzjon li bħal kullimkien u bħal f'kollox f'din id-dinja bħalissa għaddejjin minn taqlib ta' bidliet radikali f'kull qasam. Fil-qasam antropoloġiku, fil-qasam soċjoloġiku, fil-qasam mediku, fil-qasam ukoll lingwistiku, f'diversi oqsma. Fil-qasam ukoll globali, taħlit tal-popli. Pawlu ta' Malta jatina nħossjina jekk immorru lil hemm, ġifieri naqbżu lil hemm mill-qoxra tiegħu ta' rakkont nisrani, jatina lodda teknika poetika illi aħna nistgħu nħadmuha mal-żmienna biex nibdew mill-ġdid, nagħmlu mill-ġdid tiftix għal dan il-logos illi qiegħed jorbotna bħala poplu. Għaliex karatteristika tal-logos hija li mhux inti toħolqu, il-logos qiegħed hemmhekk, inti tiskoprih. U allura hemm diġà loġika illi taqqat lil dan il-poplu illi forsi jidher li wkoll huwa mifrud. U x-xogħol tagħna huwa li insibuh dan il-logos, din il-loġika. Hemm relazzjoni kbira u kostanti pereżempju fl-oratorjo bejn il-liġi u l-ħaq. Fin-numru 2 fejn jirrakkonta l-kastik, propju jibda hekk, il-kottra tajjat il-mewt lil Pawlu li ħada kontra l-liġi, il-mewt. Ġerusalem isirlek il-ħaq biex nifhmu sewwa x'inhu l-għajb li għamilt. U anki fid-difiża pereżempju. Pawlu jidher fin-numru 3 meta jiddefendi lilu nnifsu, jidher bħala il-filosfu stojku illi ma jibżax jgħix imma laqas jibża imut. Seneca pereżempju jitkellem li kien stojk, filosfu stojk, jitkellem fuq dawk illi laqqas jafu jgħixu, jibżaw jgħixu, ma jridux jgħixu, imma fl-istess ħin laqqas jafu jmutu. Din l-immaġni ta' Pawlu, pereżempju, fin-numru 3. Ma nqast lil ħadd u lanqas ksirt il-liġi, għamilt is-sewwa biss u dan intafu. Irrid li jsir ħaq minni quddiem ċesri u jekk wettaqt il-qerq li l-mewt isejjaħ, ma nibża xejn u l-mewt ħadd tiġi fuqi. Jekk jiena mingħajr ħtija ħadd minnkom ma jista' jmissni, irrid immur għand ċesri. Nisoqgħod nikkwota l-paragrafi kollha, ma hemm din ir-relazzjoni bejn il-liġi u l-ħaq, bejn il-kelma pereżempju, il-kelma li hija logos, il-kelma li torbot, bejn il-kliem u l-imġiba li jikxfu minnu fih min huwa u x'għamel fin-numru 4. Tal-akkuża Festu jgħid isimgħu ja Sultan u intom ħuti. Mbagħad jitkellem fuq Pawlu u jgħid araħ quddiemek hawn. Il-kliem l-imġiba se jikxfu minnu fih min huwa x'għamel. U mbagħad iktar l-isfel fil-parti fejn jitkellem fl-oratorju fuq il-bxara fil-5 paragrafu, il-paragrafu ta' qabel tal-aħħar, Pawlu jgħid fuq innifsu l-istess kliem illi jgħid fuq Alla ċoe u fuq Ġesu Kristu dak il-kliem illi jgħid Festu fuq Pawlu. Dimt ħafna biex tinqeret il-kelma ta' Ġesu. U llum ninsab quddiemek biex ngħidlek dan min hu. Ġifieri il-kelma qed tirrifletti wkoll l-identità. U allura qed jaqqat il-kelma loġika, l-kelma li taqqat ma' persuna konkreta fil-kuntest tal-oratorju Ġesu Kristu. Imbagħad għandna wkoll rabta kbira fl-oratorju bejn l-erf u l-ġen. Din hija interessanti ħafna, pereżempju fil-paragrafu 6 jew fit-taqsima 6, t-twiddiba u t-talba, hemm dan l-erf li għandek se jwasslek biex tiġġennen. Ġifieri hemm din ir-rabta bejn l-erf u l-ġen li hija rabta filosofika u letterarja qawwija ħafna. Għandna l-Erasmus pereżempju, Erasmu li jikteb it-tifħir tal-ġen. Jew anki pereżempju Shakespeare.
insibuha din ir-rabta fl-opri tiegħu bejn l-erf u l-ġen. Jew inkella traduzzjoni mistika kemm fil-Vant u kemm fil-Punent tal-Jurodivi, dawk li nsejħulhom il-boloħ għal-Alla, il-boloħ il-juma r-rief. Jew fl-Idjota ta' Dostojevski pereżempju, l-għaref minnu l-għaref huwa l-idjota l-miġnun. U fil-ġen hemm il-veru erf. U allura hawn din ir-rabta kbira fl-oratorjo bejn l-erf u l-ġen u kważi wkoll meta Friġġieri jirrifletti fuq x'qanqlu biex jagħmel biex jikteb dan l-oratorjo, kważi jagħti ħiel ta' ġen li jagħmel isu ġennata. Ġifieri kien hemm jgħid aspetti illi jiena ma kontx qed narahom, li kważi qed jgħid li jiena kont miġnun, ma jgħidix literalment, imma jalludi għalija li qisu għamel ġennata illi daħal f'din il-biċċa xogħol. Jew inkella relazzjoni bejn is-sultan Pagan u Ruman li interessanti ħafna fin-numru 6, jemmen fil-kelma tal-mulej, Pawlu jgħidlu jiena naf li inti temmen fil-kelma tal-mulej u bħala mulej insibu s-sit jew il-prinċipju li jmexxi kollox, minkejja li nafu li dan il-pagan ma jemminx fil-mulej, ġifieri fl-Alla ta' Abram, ta' Iżak, ta' Ġakob, l-Alla ta' Ġesu Kristu, imma jemmen f'din il-kelma tas-sit, f'din il-kelma tal-prinċipju li jmexxi kollox, din il-loġika. U wkoll kontra pereżempju is-superstizzjoni tal-poplu tal-Gżira illi jemmen fil-qawwiet irrazzjonali. Jekk tridu għadu jgħix fid-dinja mitika fis-sens popolari tal-kelma u fis-sens dispreġattiv tagħha. Illi iqajmu fil-fatt ġudizzju u reazzjoni daqstant irrazzjonali ta' erda u firda. L-istess, qegħdin fl-istess ilma bħal baħħara tal-ġifen li ma jifhmux il-ħwejjeġ strambi li qed iseħħu fin-numru 8 u 9, l-ewwel netta x'insabu mazzin fihom. Qegħdin fil-maltempata, qegħdin fit-tempesta. U iktar għax m'għandhomx il-ħila bħal Pawlu li minkejja id-dlam u lit li ma tidirx li qed taħdem in-numru 10, jerfa' rasu lejn il-weda. F'Pawlu ta' Malta, fl-oratorjo, Friġġieri, jurina lil Pawlu illi jerfa' rasu lejn il-weda u l-weda hija kelma mogħtija, kelma li torbot allura jkien antik kelma qed nintrabat. Bil-Latin ngħidu promissio boniviri obligatio est. Il-weda tal-bniedem li huwa raġel hija obbligazzjoni, ssir obbligazzjoni, tintrabat. U b'din il-ħarsa nnutaw li l-istess ħolqien jiġi rifless ta' din il-kelma mill-loli li żżomm kollox flimkien u li ma tonqos ħadd fin-numru 11. Hemm rabta wkoll f'Pawlu ta' Malta bejn il-kelma u l-kuraġġ li minkejja kollox iġġib fejqan fin-numru 20. U dal-ħsieb insibuh ukoll fil-filosofija teoloġika, anzi filosofija mistika ta' Paul Tillich, kontrast mas-superstizzjoni u l-biża' li jimblokka u jqanqal il-firdiet. Dan il-ħsieb insibuh fil-ktieb tiegħu Courage, The Courage to Be, li fih jitratta propju diversi elementi ta' superstizzjoni u diversi elementi ta' ansjetà u tiġrib u kif l-istojku, per eżempju, n-nisrani u il-psikologu jitrattaw ma' dan il-biża' tat-telfien. Mill-libido tal-mewt, biex nitkellmu hekk f'ċertu sens. U hemm ukoll il-biża' mill-mewt u mit-telfien li nsibuha wkoll fin-nawfraġġju ta' San Pawlu anke wkoll kif jirrendija Friġġieri fl-oratorjo. Pereżempju l-istojku għandu dan l-erf tar-rassenjazzjoni, mentri n-nisrani għandu l-erf tas-salvazzjoni. Fuq livell psikoloġiku hemm is-saħħa li inti tibqa' wieqaf quddiem ukoll it-tiġrib u quddiem dak kollu li qiegħed jitfarrak. Imma dejjem hemm dan l-element ta' biża', dejjem hemm din ir-reazzjoni stojka, nisranija, psikoloġika quddiem il-biża'. U kważi Friġġieri jrid joħodna għat-traxxendenza, ġifieri li aħna ngħaddu mill-maltemp imma nibqgħu sħaħ li hija wkoll punt importanti, aspett importanti mill-mit tal-Atti tal-Apostli fuq in-nawfraġġju ta' San Pawl. Dal-ħsieb insibuh ħetta, forsi dawn huma għalija naħseb jiena huma elementi li l-hemm il-ġrajja Pawlina li tesprimi l-immaġinarju u l-lingwaġġ nisrani u li forsi llum il-maġġoranza taċ-ċittadini Maltin aktar x'għadhom m'għadhomx identifikaw ruħhom magħha,
il-100 Pawlin madu jgħidhom xejn. Jeħtieġ li niskopruhom mill-ġdid dawn l-elementi nħossina b'risq ġensna u pajjiżna li llum ukoll huwa msejjaħ jagħmel għażla storika u kulturali imġedda f'dinja li qiegħda tinbidel u li hija differenti ħafna miż-żmien li fih kiteb Friġġieri miż-żmien li fih ukoll wasal Pawlu Malta fin-nawfraġġju tiegħu fostna. Grazzi. Grazzi Patri Xarlo, ta' dik taħdita ferm interessanti. Nistiednu issa l-udjenza preżenti biex jekk hemm xi kummenti jew mistoqsijiet nistgħu niftħu diskussjoni. Mario jena, nista' nitkellem? Mela, le Mario. 3 punti. L-idea ta' Alla li jeqret tad-Deuteronomju noqogħdu ftit attenti għaliex Alla meta jeqret l-edewwa huma simbolu ta' dnub huwa l-ħażen. U naħseb li jista' jkun hemm każ ta' antropoformiżmu fejn aħna qegħdin ir-rabja tagħna, s-sens ta' ġustizzja, s-sens ta' kefrija tagħna qed nitfgħuha fuq Alla. Dak bħala kumment ġenerali. Interessanti li Oliver juża l-frażi id moħbija kif qal Emanuel li ħada minn Dunkarm, ma jużax il-terminoloġija manzonjana providenza li inċidentalment hija l-isem tad-dajsa tal-familja Malavolja f'Verga li kien kittib verista kif tafu. Dawk bħala kummenti, issa għandi mistoqsija. Jew tnej. Kemm hemm kerigma f'Pawlu ta' Malta? Kemm il-lingwaġġ ta' Pawlu ta' Malta għadu relevanti poetikament illum 2021. Se nuġi fil-qosor ħafna x'tama ġenbi qed iħaffru u naħseb li qabli jinstema'. Kemm għadu relevanti illum il-ġurnata. Jien naħseb fi żmien illum il-ġurnata għandna idejat totalment differenti dwar ngħidu aħna xi kostitwixxi nazzjon. U allura għal numru sostanzjali ta' nies ma naħsibx illi il-viżjoni li tagħna Friġġieri li hija wirt ir-romantiċiżmu Malti u anke Ewropew se jkunu kompatibbli magħha. Anke l-istess kunċett ta' nazzjon illum il-ġurnata huwa ddubitat ħafna. U allura jekk hux relevanti jew le, ma nistax ngħid huwa relevanti jew mhuwiex relevanti, jista' jkun relevanti għal xi nies, jista' jkun mhux relevanti għal nies oħrajn. Ma naħsibx li illum il-ġurnata nistgħu niġġeneralizzaw daqstant u ngħidu dan huwa diskors relevanti jew dan diskors li m'għadux relevanti. Jiena naħseb illi għal xi nies huwa relevanti għal oħrajn mhuwiex. Pereżempju, jekk wieħed jieħu ngħidu aħna is-sitwazzjoni li sibna rwieħna fiha minn dis-sena l-hawn għal raġunijiet storiċi li jmorru lil mid-diskors tal-lum. Isu hemm ċertu element anke ta' nazzjonaliżmu. Jien naf li noħorġu għas-sena ilu konna noħorġu l-Bradar ta' Malta, nitkellmu fuq l-assedju tal-virus,
nerġaw nqajmu miti ta' jinnaf li irbaħna l-assedji kollha u se nirbħu dan l-assedji wkoll. Sa barra l-fatt li ma tantx jidher li qed nirbħu l-wisq lill-virus bħalissa, ma id-diskors daqqa waħda kwieta u allura jista' jkun li qed nintebħu illi dat diskors ta' nazzjon forsi anka aħna qegħdin nintebħu illi mhux daqstant m'għadux daqstant kif ħassejt ma forsi għandi żball. Ħassejt li Donald jipproponi Patriciello li illum il-ġurnata sar aktar dubjuż dan id-diskors. Ma nafx, dax naħseb jien naturalment. Ma nafx ix mistoqsija għalija wkoll kienet. Kerigma hu? Apparti il-kerigma. Għax il-kerigma diġa qed immorru fuq livell ta' evangelizzazzjoni, xandir ta' bxara tajba. U naħseb, alright, dak huwa diskors li huwa importanti ħafna nħossina. Jiena nħoss li friġġieri u għalhekk li xi kultant inħoss li ma ġiex mifhum f'dak li prova li iħalli lill-pajjiżna, lill-ġens tagħna. Il għaliex jekk inneżżaw lill-friġġieri mill-qoxra biex ngħidlek ma rridx niftihem ħażin ta' ma jekk inneżżaw mill-qoxra nisranija u kattolika, taħt dik il-qoxra nisranija u kattolika, friġġieri għandu viżjoni ibbażata fuq filosofija u antropoloġija li hija universali. U jiena meta tkellimt fuq il-loġika u il-mit li huma żewġ elementi illi aħna norbtuhom mad-dinja klassika bir-razzjonaliżmu tajna aktar enfasi fuq il-loġika u x-xjenza u l-pragmatiżmu. Imma fl-istess ħin il-bniedem qegħdin ninnutaw illi għad għandu bżonn il-mit. Il-mit fis-sens kif qed nitkellem jiena illi joħloq storja illi tagħtih il-verità jew tfissirlu il-verità fuq innifsu fuq dak li hu. U fil-każ tagħna fuq il-ġens tagħna. Ġifieri jiena għalija friġġieri huwa attwalissimu u dan huwa l-wirt li hu ħallilna u li sfortunatament inħoss li mhuwiex mifhum, ma ġiex mifhum laqqas mill-Knisja għax dejjem noħduh illi qisu jrid jagħmel minn Malta jerġa' Kristjana. Professur Friġġieri ma kienx baħnan, ġifieri kien jaf x'inhu għaddej f'pajjiżna, jaf ukoll id-dinja minn liema tibdil radikali għaddejja. Ġifieri jiena nħoss l-attwalità ta' Friġġieri tal-ħsieb ta' Friġġieri huwa dan illi jekk qegħdin infittxu u qegħdin inħossu li għandna bżonn għaqda nazzjonali u issa n-nazzjon fis-sens tal-lum, ġifieri s-sens tan-nazzjon kif qal Manuel Mifsud. Anki politikalment inbidel ħafna, ġifieri aħna għaddejna minn epoka ta' imperi u mbagħad biex ngħidlek l-evoluzzjoni kbira tan-nazzjon u issa qegħdin f'dinja li hija globali, ma nistgħux nibqgħu nitkellmu minn Malta daqs li kieku iż-żokra tad-dinja. Ġifieri, allura dan iġib minnu nnifsu id-dover u id-dmir illi nfittxu dik il-loġika illi lilna taqadna u tagħtina sens u fliema fabula, fliema storja, fliema mit li mhux bil-fors mit minn stejjer antiki, imma x'inhu il-mit illi se jżomm din il-loġika, biex ngħidlek din ir-raġuni illi lilna tagħmilna dak li aħna illum. Jiena naħseb illi kienet tgħid ħafna illi l-fatt anki ma tidħol kwistjonijiet politiċi, imma tgħid ħafna li il-President xahar wara li ġi biex ngħidlek ivvintat jew maħsub dan din il-laqgħa tagħna llejla jitkellem propri fuq il-bżonn tal-Għaqda Nazzjonali, fuq il-ħtieġa li nirriflettu fuq l-Għaqda Nazzjonali. Jien ma nafx kien hemm fil-ħsieb tal-Akkademja tal-Malti, imma għalija jekk huma koinċidenzi li
juruna kważi x'nixtiequ għall-ġens tagħna. Bħal meta twaqqaf pereżempju il-forum għas-saħħa tas-soċjetà, the well-being of society, impliċitament u biex ngħidlek, konna qegħdin ngħidu li there is no well-being in society, skużawni qed nitkellem l-Ingliż, għax meta inti tagħmel enfasi fuq li hemm bżonn ta' xi ħaġa jfisser li hemm in-nuqqas tagħha. U jien naħseb li friġġieri hawnhekk dan huwa li ħallilna u l-attwalità tiegħu illi nfittxu insibu dik il-loġika illi lilna llum tagħmilna dak li aħna u kif se nirrakkuntawha din, kif se nirrakkuntawha. Il-mit huwa storja, il-mit huwa fabula, il-mit huwa poetika, il-mit huwa letteratura, il-mit huwa arti. U dak il-ġmiel ta' Pawlu ta' Malta illi friġġieri berf kbir u b'sottilezza kbira għaqqat loġika u storja, ħoloq storja apparti mill-istorja tal-Atti tal-Apostli, reġa' ħoloq storja oħra għalhekk Pawlu ta' Malta. Il-Pawlu ta' Malta mhux il-Pawlu tal-Atti tal-Apostli, huwa ispirat minnu imma mhuwiex il-Pawlu tal-Atti tal-Apostli. Hemm elementi li ma nsibuhomx fl-Atti tal-Apostli. U illum nħossina rridu nagħmlu l-istess eżerċizzju. U jekk l-akkademja u l-ħassiba u l-artisti u ma jagħmluhx dan, se jkollna vojt kbir fis-soċjetà tagħna. Jiena nħoss li għalhekk huwa attwali ħafna friġġieri, għalhekk huwa attwali ħafna friġġieri. U naħseb jiena ta' min wieħed ħanuża kelma kera ta' ma nħobbx nuża jien, jintuża dan il-wirt li ħallilna għaliex il-poplu f'pajjiżna iħoss dan il-bżonn u b'xi mod anke f'dawn ix-xhur u f'dawn il-jiem u illi friġġieri jirrappreżenta huwa parti minn din l-identità ta' dan il-poplu. Msika aħna jekk u boloħ jekk ma ngħaddulux dan il-wirt illi ħallilna. Ma fuq livell profond, mhux fuq livell ta' superfiċjali, ġifieri. Imbagħad ovvjament hemm id-diskors tal-kerigma, ma dak diskors ieħor li ma narax fis-sens parti mill-iskop ta' din l-eżerċizzju li qed nagħmlu. Ma nafx, jiena ngħid ħafna ta' waqfuni. Grazie mill-ġdejt Patriċarlo jekk hemm ċatt ieħor jixtieq jagħmel intervent. Nistiednu jidħol. Hello? Hello, Sinjura Friġġieri. Xtaqt ngħaddi kumment aktar minn punt personali tal-esperjenzi li ħduni lura ħafna snin. Smaj din it-taħdita b'interess kbir u naħseb itħalli lok għal ħafna ħsieb warajja, għal ħafna argumenti filosofiċi u aktar profondi. Kommentax l-ewwel ħaġa ġedditu li memori li jmorru lura kif għadd għal ħafna snin dak iż-żmien kelli 11-il sena. Però huwa naħseb mix-xogħlijiet tal-papà huwa l-aktar xogħol li jiena niftakru jiktbu qudiemi. Kont għadni żgħira però dan ix-xogħol niftakar b'mod ċar, niftakru jgħid li kien għaddih u rrevedih mal-25 darba u niftakarni kont nagħmel il-provi miegħu ta' tifla żgħira li kont. U milux b'mod inċidentali fl-istudju tiegħu u proprju ġifieri ix-xogħol ta' Pawlu ta' Malta miktub dak iż-żmien bil-bajro, bil-pinna. Jiena niftakarni kont hemmhekk għal kull eżekuzzjoni li saret madwar 20 darba u kif semmejtu intom referenza għal Pankadra ta' San Ġwan u fis-sens itkellem li ta' mozzjoni fuqha din. Il-papà meta kien ikollu xi serata kien ikun naqra ċitant mhux ħażin. U dakinhar b'mod sinċir niftakru tipo li aqasu stess ma stenna li se jkun hemm dawk in-nies li tipo wara dik is-serata li hu stess kien baqa' sorpriż bil-folla numeruża li kien hemm. U kif semma xi ħadd ukoll minnkom niftakar ta' kull darba naħseb jiena dawn il-versi bil-ammarijiet tallimthom bl-amment. U niftakar lajta tan-nies li l-aħħar li b'mod ukoll
emozjonali kienu dejjem jistennew li terġa' tindaq u titkanta l-eluq tagħha, ibqa' magħna Pawlu. U wkoll nħoss li għandi nikkummenta x'huwa xogħol naħseb mix-xogħlijiet tiegħu li hemm diversi oħra li kienu għall-qalbu, però dan jibqa' naħseb l-aktar xogħol għalih li kiteb jew li sema u li ħadem fuq ċerta passjoni. U li għalija anke parti mill-familja tagħna jibqa' naħseb xogħol marbut aktar minn oħrajn ma' qalbna. Il-proset tal-interventi. Grazzi ħafna. Napprezzawa ħafna dan l-intervent vera sabiħ. Żgur se jibqa' rekordjat l-istorja tal-Akkademja. Jekk hemm iżjed mistoqsijiet, forsi kummenti, idejat, biex nkunu nistgħu nkomplu bil-taħdita. Ma nafx għandix nikkonkludu, nistieden il-Presidenta Sinjura Anne-Marie Xkembri, forsi trid tikkummenta jew tagħti xi osservazzjoni. Nirringrazzjak l-ewwel nett Rita talli kont qed tikkoordina din it-taħdita wkoll fit-tieni parti tagħha. Nirringrazzja nerġa' lill-kelliema li preparaw mhux ħażin għal din it-taħdita tal-lejla. Nirringrazzja wkoll lil dawk li taw l-interventi tagħhom ukoll ovvjament għamlu it-taħdita iktar ħajja minn dawk l-interventi li rajna. Min-naħa tiegħi m'hemmx xi nżid iżjed ma nafx jekk il-kelliema jgħidu jgħidu xi ħaġa forsi wkoll tal-aħħar. Jekk fil-każ nkunu nistgħu nikkonkludu. Nirringrazzja wkoll l-udjenza li naqdu magħna minn djarhom u ipparteċipaw u dawk ukoll li ipparteċipaw. Ma nafx jekk Emanuel jew Patricia Arlo jgħidux jikkonkludu fl-aħħar. Anne-Marie. Iva? Mario Kassarien. Mario. Sempliċiment għandi domanda. Jekk iż-żewġ domanda sempliċi. Jekk iż-żewġ interventi tal-lejla interessantissimi u se jiġu pubblikati. L-Akkademja bekk se Probabbilment Mario Probabbilment li nippubblikawhom iva. Jiġifieri probabbilment iva jkunu li għandhom jiġu pubblikati. Dak kollu tal-rid ngħid. Nimmaġina li iva Mario, jiġifieri ovvjament it-taħdita hija rekordjata u ħatitla online il-qudiem. Imma naħseb li bħala papers jiġifieri bħala studji ikunu pubblikati. Pereżempju fil-Malti, forsi fil-Malti pereżempju, fil-Malti, fil-ħarġa akademika pereżempju. Ekku, iva Mario, tkun idea tajba ħafna wkoll ovvjament li jinżammu. Grazzi Mario. Nażommu tradizzjoni li dawn it-taħdidiet kważi nagħmluhom b'dan il-ħsieb ukoll li niġbru ir-riċerka u nippubblikawha fil-ħarġa akademika u vera li talterna ma' dik letterarja, ġifieri jekk għandhom il-pjaċir. Padre Charlo u Dr. Emanuel Mifsud li joffruna jgħaddulna il-kitbiet tagħhom napprezzawhom ħafna biex nippubblikaw mhux vera. Ekku. Nistgħu nikkonkludu mela jekk m'hemmx iktar kummenti. Jien nixtieq nirringrazzjakom għax qasetta fil-bidu tal-istedina tagħkom apprezzajt ħafna. Grazzi Manuel. Grazzi ovvjament tal-li aċċettajtu ovvjament ħadtu dan ix-xogħol ukoll fuq dan l-istudju. Għalija kienet ħaġa sabiħa ġifieri napprezza ħafna kif qedtilkom fil-bidu. Anke kollox il-professur Friġili kont nafu, forsi aneddotu żgħir, jiena mill-żmien il-Flerdelin. U kont għadni kemm ġejt ordnat saċerdot. U meta kien ikolli l-qudies ta' filgħodu, kont nagħmel imsar ninsibu fuq wara tal-talba. Imma hekk preżenza umli ħafna u inkoraġġanti ma fl-istess ħin l-iktar meta taraħ pereżempju jiġi xi ħadd
u ma jkollux post u jqumlu hu, ġimmi knisja nies jqumu u ġifieri ma ġifieri għalija huwa personaġġ kelli laqgħat oħra miegħu hekk u anke fuq livell akademiku, ma dal-aspett uman kont inħobbu ħafna tal-professur Friġġieri. Il-professur li huwa l-professur ta' kulħadd fl-aħħar mill-aħħar. Għax inkunu midjunin ħafna leh. Ekku, naħseb li kollha kemm aħna Patricia Orlo naqblu mal-kumment kollu tiegħek, imma l-aħħar biċċa naħseb li kollha kemm aħna naqblu fuqha. Nirringrazzjakom ħafna.